Fl-aħħar tad-diskors tiegħu ta' madwar satejn it-tnejn filgħaxija eżattament fl-aħħar 10 minuti, il-Kap tal-Oppożizzjoni Borg ara suppost 50 proposta ġdida. Fil-verità analiżi tagħhom issib li dawn huma biss kopja ta' miżuri li kien ippreżenta l-istess Partit Nazzjonalista fl-2022 fl-aħħar manifest elettorali tiegħu jew saħansitra dak tal-Gvern attwali. Aktar minn hekk numru minnhom ukoll diġà jinsabu fis-seħħ u allura l-Kap tal-Partit Nazzjonalista reġa' nqabad li hu maqtuħ mir-realtà. Mill-manifest nazzjonalista ppreżentat minn Grech 3 snin ilu li wkoll kien skartat kompletament mill-poplu tant li taħ l-akbar telfa elettorali mill-1955 dawn, Borg jislet numru ta' proposti cut and paste. Per eżempju, f'paġna 5 tal-istess programm elettorali hemm li l-Gvern Nazzjonalista jolli l-pensjonijiet. F'paġna 49 kien qal li jelimina cheap labor. F'paġna 121 jgħid li se jsaħħaħ l-avjazzjoni u f'paġna 152 Grech kien sostna li se jinċentiva ħafna iktar it-teleworking. L-istess proposti tagħhom issa Borg, ma dawn semmu oħrajn li diġà mbott tagħhom Grech stess qabel ir-riżenja minn kap f'nofs din is-sena. Fost dawn is-suppost proposti ġodda Borg isemmi t-taxxa fuq il-kola u dik fuq l-overtime u l-part-time. Iżjed minn hekk sensiera ta' miżuri li qal li jrid jagħmel il-Kap tal-Oppożizzjoni fil-fatt huma diġà fis-seħħ. Per eżempju semma għajnuna lil dawk li se jixtru l-ewwel dar meta kif jaf kulħadd, il-Gvern diġà ta' għotja ta' 1,000 euro fis-sena l-10 snin il madwar 7,000 first time buyer. Dan waqt li l-iskemi tal-Awtorità ta' Djar tal-Equity Sharing u tal-10% deposit diġà waslu f'1000 persuna oħra issir sit ta' dara. Borg għalli jiftaħ l-iskola ta' snajja bidla li daġġa twettqet mill-bidu ta' din is-sena skolastika. Għalli jrid jagħmel labor market study meta tal-istudju diġà jsir b'mod regolari mill-entità governattiva Jobs Plus. Semma wkoll il-kunċert tal-Equal Work for Equal Pay xi ħaġa li diġà tinsab fil-liġi. L-istess meta wieħed li jgħin il-ħaddiema tal-Gvern jinvestu f'pensjoni privata, il-Gvern ħabbara se ilu. Borg għalli bieħ fil-Gvern jattira lejn pajjiżna aktar investiment dirett barrani, dan meta l-ekonomija tagħna diġà żied enormi simili u f'nofs il-ġid nazzjonali jsir minn kumpaniji barranin. Fl-istess kien l-aħħar konferenza tal-EY konfermat li Malta tirnexxiela tkun attrajenti f'livell għoli ħafna, l-aqwa fi kważi 10 snin. Borg saħansitra wasal li jikkopja mill-manifest elettorali Laburista Malta flimkien, iżda anke jekk ma felaħx jikkopja left right and center, il-proposti tiegħu bħas-soltu mhumiex kostitu bla ebda dettal biex jispjegahom. Osservaturi politiċi wkoll irrimarkaw li l-50 proposta mill-Kap tal-Oppożizzjoni ma kienx lanqas xi mossa ġdida, imma sempliċement kopja ta' dak li kien għamel l-eks mexxej Laburista Joseph Muscat li fir-risposta tiegħu għal budget tal-2012 dak iż-żmien bħala Kap tal-Oppożizzjoni. Bekk ikompli joħroġ kemm Borg jispeċjalizza l-aktar fl-ikkopjar.